Qed ikun imbassar li produzzjoni tal-patata ta' dwili u l-alf se tkompli tintlaqat minħabba li t-temperatura se tkompli tola u x-xita se tonqos. Dan joħroġ minn studju li sar mill-espert tat-temp u l-klima l-professur Charles Galdis u minn Benjamin Mifsud Scicluna mill-Institute of Earth Systems fl-Università ta' Malta. Ir-riċerka saret ta' bażi ta' tbassir tal-klima l-2050 u l-2070 ma' TVM News Profs Galdis u Scicluna qalu li l-indikazzjonijiet huma li s-sitt distretti tal-Gżejjer Maltin sajbatu minn nixfa u minn żieda fit-temperaturi. Il-patata u dwili għandhom bżonn ħafna ilma biex jitkabru u għandhom bżonn temperatura more or less jisu 20 grad. Il-temperatura ħatola jisu b'grad jew 2 gradi more or less. U ovvjament ħat affettwa l-patata u taffettwa il-sprouting season ta' meta ħatoħroġ. Scicluna qal li l-patata ta' tip Venezia li tintuża fost l-oħrajn fi Spanja tista' tkun alternattiva tajba t-temperaturi li huma mistennija f'Malta billi l-patata li qed titkabbar fil-pajjiż mhix daqstant adattata għal temperaturi ogħla. Tintuża madwar l-Ewropa bħala counter għal tibdil tal-klima. So hemm studji diġà li pubblikawha li qed jużawha sejrin tajjeb. Il-professur Galdi spjega li din ir-riċerka li għall-ewwel darba qed turi kif il-klima tista' tolqod b'nadi differenti fil-pajjiż. Id-distretti ta' Tramuntana u ta' Xlok ħajntlaqtu l-aktar mill-żieda fit-temperatura illi hemm prevista. Fil-waqt illi dak tal-punent fejn pereżempju ninkludu r-Rabat, is-Siġġiewi, Ħażebbuġ, dawk ħajibqgħu kemm xejn favorevoli. Ir-riċerka għandha lan li tagħti aktar għarfien lil bdiewa dwar kif għandhom jaddattaw għat-tibdil fil-klima.